Il-futur tal-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta għadu għed inċert għall-aħħar, għad-detriment tal-ħaddiema u l-familji tagħhom. F'Ottubru fil-konferenza tal-wara l-budget quddiem il-Berġa ta' Kastilja, konferenza li ġiet tiswa mal-14,000 euro, mistoqsi dwar il-linja tal-ajru l-Prim Ministru żers itlu l-possibilità tat-tieni linja tal-ajru, l-Air Malta 2. Turija ċara li hemm pjan qed jinħema biex tingħalaq il-linja nazzjonali. Hija tal-Litweni. Ta' minni il-reġistrazzjoni, eżatt ma nafx, għalix minnix il-reġistru ma jaqax taħt il-izgur li nistanejlek li mijiex Maltija. Ġifiri, mux għed tixħat l-eżistenza taħħa. Nġunidlek ma nafx ta' minni izgur mijiex taħna. Madana kollu fl-ħar xhur, rapporti fuq il-medja lokali fostom Mavio News indikaw il-possibilità ta' kumpanija tal-ajru ġdida bl-isem ta' Valletta Air. Meta mistoqsi dwara il-Ministru Clyde Caruana qatt ma ċaħat. Matul dan ix-xahar, siti online li speċjalizzaw fis-settur tal-avjazzjoni indikaw li kumpanija tal-linja tal-ajru Litwena Heston Airlines li topera fl-industrija fl-Ewropa u li minna ħabret li se tkun qed tniedi fera f'Malta wkoll. Bil-fera mistennija tkun imsemmija propju Valletta Air. Skont kif indikat mir-rapport allegatament il-Litweni laħqu ħaffu passehom aktar mill-Gvern Malti. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li din il-linja tal-ajru mistennija takwista l-AOC l-Air Operator Certificate sal-ewwel 3 xhur tas-sena. Il-kumpanija mistennija topera sas-sajf tas-sena d-dieħla. It-tnejn wara nofsinhar Net News staqsa lill-Ministru Clyde Caruana jekk jistax jikkonferma dan kollu b'Caruana ma jiġħadx. Se jibqa' jkollna linja nazzjonali tal-ajru tkun xi tkun id-deċiżjoni finali. Jiġifieri Air Malta jew Air Malta 2 kienet hemmhekk u se tibqa' hemmhekk. Għaldaqstant l-inċertezza għadha waħda kbira, inkluż jekk il-linja tal-ajru nazzjonali u se tibqa' tal-istat jew taqleb għall-privat.